Il-President ta' Malta George Vella irringrazzja lil laqdiet volontarji kollha għal ħidma kontinwa tagħhom f'dawn iż-żminijiet diffiċli minn kemm ilha li faqqet l-imxija. Dan intqal waqt li kienet jindirizza s-serata annwali tal-Premju Nazzjonali tal-Volontarjat. Il-President qal li reżiljenza ta' dan is-settur tal-volontarjat se tkun importanti anke wara l-pandemija. Hekk kif l-esperjenza ta' kull volontier se tkun importanti għall-iżvilupp ta' pajjiżna. F'pajjiżna nistgħu ngħidu li s-settur tal-volontarjat huwa mifrux f'kull qasam. Jekk nagħtu ħarsa madwarna f'din is-sala naraw li pajjiżna mmoni volontiera fil-qasam soċjali, dak umanitarju, fil-qasam tas-saħħa, fil-ħarsien tal-annimali, fil-ħarsien tal-ambjent, fl-edukazzjoni mhux formali u tant oqsma oħra. Il-President rat ħajr lill-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat talli għal sena oħra qed jippremja lil dawk li permezz ta' ħidma tagħhom ħolqu l-ġid.